Il-Libja mistennija tqum xi ftit mill-kriżi umanitarja li laqtitha kawża tal-gwerra ċivili u daw wara li l-Kunsill Transitorju Libjan wieħed li ser jipprovdi lura il-provvista ta' ilma u fuel. Minħabba nuqqas ta' provvista li hemm għat-taħwienet fit-trip li baqgħu magħluqa. Sa dan it-tant is-Segretarju għall-Affarijiet Barranin Ingliż William Hague qal li l-Kunsill Transitorju Libjan qiegħed diġà fit-tmexxija tal-pajjiż. Jonqos biss li l-eks dittatur Muammar Gaddafi jordna lis soldati tiegħu iċedu l-armi ħalli l-pajjiż ikun jista' jerġa' jibda mill-ġdid. Hague qal dan b'reazzjoni għal dak il qal il-kelliem ta' Gaddafi Musa Ibrahim u qal in-naħa ta' Gaddafi lesta li territorna taħdidiet madwar mejda. Madankollu ribelli qalu li mhux ser jilqgħu din it-talba sa ma Gaddafi ċedi. Il-kriżi li laqtet lil Libja fl-aħħar jiem waslet biex għexieren ta' pazjenti jitilfu ħajjithom fl-isptarijiet ta' Tripli minħabba nuqqas ta' mediċina. Tfajjel li kellu bżonn il-kura wara li ndara f'daru fil-kumpless maħtuf ta' Gaddafi aktar kmieni din il-ġimgħa sab xena makabra tistennih meta daħal l-isptar. Ġara li minħabba l-biża l-istaff mediku ħarab minn fuq il-post u ħalla l-pazjenti jmutu waħedhom. Sa dan it-tant ir-ribelli qed ikomplu javvanzaw lejn il-belt ta' Sirte fejn tweled Gaddafi wara li s-sibt ħadu taħt idejhom bin Ġawad. Il-kisba ta' Sirte għandha tkompli ssaħħaħ lir-ribelli li issa għandhom taħt idejhom aktar minn 95% tal-pajjiż u qed jgħidu li għandhom bżonn 10 tiem oħra biex jieħdu l-kontroll ta' Sirte.